Għattini sena konsekuttiva l-Ministeru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali reġa' nida skema finanzjarja marbuta mal-World Cleanup Day. 46 kunsill lokali jew reġjonali li applikaw għall-iskema se jibbenefikaw minn fond ta' madwar 65,000 euro. Dawn il-fondi se jintużaw għall-organizzazzjoni ta' attivitajiet ta' tindif u ġbir ta' skart fil-lokalitajiet rispettivi tagħhom, bl-attivitajiet qed jiġu organizzati matul dan ix-xahar. Il-World Cleanup Day li tiġi ċċelebrata kull sena u din is-sena se taħbat nhar il-ġimgħa li ġej taqqat miljuni ta' volontieri, gvernijiet u organizzazzjonijiet biex tiġġieled il-problema tal-iskart u tħeġġeġ għall-ambjent nadif u ekoloġiku. Is-Sindku tal-Belt Valletta Olaf McKay fost dawk li qed jibbenefikaw mill-iskema esprima l-gratitudni tiegħu lejn inizjattivi simili u qal li permezz tagħhom ser ikollna kapitali aktar nadifa għar-residenti tagħha u għal dawk kollha li jżuruha. Skemi u inizjattivi bħal daw ikomplu jgħinuna nżommu l-lokalità aktar nadifa u dan li jixtiequ r-residenti u għala dan li jixtiequ il-komunità fejn jaraw il-belt kapitali tagħhom aktar nadifa biex il-komunità tkun tista' sservi aktar lir-residenti u lin-nies li jiġu tant iżuruna hawnhekk ġol-Belt Valletta. Il-Ministru responsabbli Owen Bonnici qal li propju f'din il-ġurnata il-Gvern qed jagħti l-għajnuna finanzjarja lill-kunsilli tagħna biex permezz ta' attivitajiet tkun tista' tinżamm l-indafa fil-lokalitajiet tagħna u enfasizza kemm il-Gvern jemmen u jagħti importanza lill-kunsilli lokali. Fil-ġurnata dinjija għall-indafa, aħna din nagħtu għajnuna finanzjarja lil diversi kunsilli lokali sabiex ikunu jistgħu jagħmlu attivitajiet apposta biex jippromovu l-bżonn tal-indafa fil-lokalitajiet rispettivi. Aħna nemmnu fil-Konsill Lokali tagħna u f'dan ir-rwol importanti li huma jaqdu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafaċivelli irringrazzjat lill kunsilli lokali kollha li se jkunu qed jibbenefikaw mill-iskema biex bekk ikollna ambjent aktar nadif. Daqstant nirringrazzja lil dawk il-kunsilli lokali kollha li se jkunu qegħdin jibbenefikaw minn din l-iskema u grazzi tal-li ħolqu dawn il-proġetti sabiex verament ikollna imbarra aktar nadif.